Bħalissa d-dejja petizzjoni sabiex wieħed jiffirma jisemma leħnu favur il-ħarsin xieraq tal-fosos tal-Florjana wara li dawn tħallew f'abbandun sħiħ għal dawn l-aħħar snin. Il-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista James Aronellu, Minority Leader fil-Kunsill tal-Florjana, qal li Pjazza San Publiu u l-madwar qed jesperjenzaw inkonvenjent enormi. Sitwazzjoni li qed twassal saħansitra l-tkissir tal-patrimonju Malti. Allura qal il-pjazza għandha tibqa' tilqa' n-nies hekk kif tan-nies u tajjeb li jsiru attivitajiet ta' rikreazzjoni madankollu il-mod u l-kif għandu jinbidel. James Aronellu qal li 6 snin ilu ressaq mozzjoni fil-Kunsill Lokali tal-Florjana għall-assigurazzjoni tal-pjazzess tagħha. Bil-prijorità tkun il-fosos. Id-diskussjoni waslet biex toħroġ aktar fil-bera nuqqas ta' ħarsien tal-fosos. Iżda 6 snin wara għadu ma sar xejn ħlief li l-fosos qed jinkisru kompletament. Kull min għandu għal-qalbu din il-pjazza qed jintala biex jiffirma din il-petizzjoni sabiex din iż-żona tkun protetta kif jixra.